Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum qegħdin niċċelebraw din il-quddisa minn hawnhekk il-kappella tas-seminarju waqt li l-kappellani tal-parroċċi kollha ta' Malta jingħaqdu hawnhekk għal 3 ijiem biex jagħmlu dan il-kors ta' 3 ijiem, kors ta' aġġornament, kors ta' formazzjoni għalihom. Hawnhekk magħna l din il-quddisa u wkoll l-istudenti tal-Year 7, tal-seminarju tal-Arċisqof nieħdu l-opportunità biex illum nitolbu wkoll għal aktar vokazzjonijiet is-seminaristi li qegħdin ikunu formati f'dan il-post kif ukoll għal aktar vokazzjonijiet. Fil-bidu ta' din l-Ewkaristija, ejjew l-ewwel nett narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil Mulej maħfra tagħhom. Int is-slim tagħna, Mulej ħnina. Int il-ħaruf tagħna tal-għajt, Kristu ħnina. Int il-ħajja tagħna, Mulej ħnina. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina Mulej li kif taħt il-velu tal-misteru qegħdin nagħmlu bil-ferħ it-tifkira solenni tal-qawmien ta' ibnek għal ħajja, hekk ukoll fit-tieni miġja tiegħu ikun jistħoqqilna lena mal-qaddisin tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li marru ma' Pawlu waslu sa' Ateni. Imbagħad reġa' lura bl-ordni għal Sila u Timotju biex imorru ħdejh mill-aktar fis. Imbagħad Pawlu wieqaf nofs l-Arjopagu qabad jitkellem. Irġiel ta' Ateni, qiegħed nara li intom f'kollox nies mill-aktar reliġjużi. Jien u għaddej u nħares lejn iġbijat qaddisa tal-qima tagħkom, sibt ukoll altar b'din il-kitba fuqu lill-Alla mhux magħruf. Għalhekk dak li intom tqimuh bla ma tarfuh inħabbruhulkom jien. Alla li jagħmel id-dinja u kull ma fiha u li jusid is-sema u l-art ma joqgħodx f'tempji maħduma bl-idejn, anqas ma jqimuh b'offerti minn idejn il-bniedem bħalli kieku kienet tonqsu xi ħaġa u li jagħti lil kulħadd il-ħajja u n-nifs u kollox. Minn bniedem wieħed għamel il-ġens kollu tal-bnedmin biex jagħmru fuq wiċċ l-art kollha u qasmilhom bil-qies iż-żminijiet u t-truf tal-art fejn għandhom jagħmru. U dan għamlu biex huma jfittxu lill-Alla u forsi jħossuh b'idejhom u jsibuh. U tassew u mhuwiex il-bogħod minn kull wieħed minna. Aħna fih ngħixu, nitħarku, u aħna kif qalu xi wħud mill-poeti tagħkom, aħna tassew nisel tiegħu. Mela la darba aħna nisel ta' Alla, m'għandniex naħsbu li hu jixbaħ lid-deheb jew lill-fidda jew lill-ħaġar. Qisu xbija ġejja minn senet u moħħ il-bniedem. Alla għala għajnejh sakemm il-bnedmin kienu għadhom ma jafux. Issa għarrafhom li kulħadd għandu jindem u minnu. Għax hu jagħżel jum li fih għandu jagħmel ħaq ġust mid-dinja permezz ta' bniedem li ħatru hu.
U ta' dan kollu ta' prova quddiem kulħadd billi lilu għajmu mill-imwiet. Malli semgħu kliemu fuq il-qawmien mill-imwiet, xi wħud minnhom bdew jitbku. Iżda oħrajn qalu, nerġgħu nisimgħu fuq dan darb'oħra. Hekk Pawlu ħareġ minn ġo nofshom. Imma xi wħud issibħu miegħu u emnu. Fost dawn kien hemm ukoll Dionisju l-Areopagita u waħda mara jisimha Damari u oħrajn magħhom. Wara dan, Pawlu ħalla Ateni u mar Korintu. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, flimkien, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Faħru l-mulej mismewwiet, faħruh fl-ola smewwiet, faħruh anġli tiegħu kollha, faħruh eżerċiti tiegħu kollha. Flimkien, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Is-slaten tal-art u l-ġnus kollha, il-gbarat u l-imħalfin kollha tal-art, iż-żgħażagħ u xbejbiet ukoll, ix-xjuħ flimkien mat-tfal ħajfaħru isem il-mulej. Flimkien, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Għax ismu waħdu l-għoli, sebħu l-fuq mill-art u s-sema, u olla l-qawwa tal-poplu tiegħu. Dan hu t-tifħir għal ħbiebu kollha, qalu li Iżrael il-poplu għażiż tiegħu. Flimkien, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħu. Jien nitlob lill-Missier u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Baqa' li ħafna ħwejjeġ ngħidilkom, imma issa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità, iwassalkom għall-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. Hu jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u nħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi. Għalhekk qed li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. L-aħħar li ċċekkjajt, San Pawl ma kienx juża la Facebook, la Twitter u lanqas Instagram jew TikTok. Però dan ma jfissirx li San Pawl ma kienx jaf x'kien għaddej madwaru, ma jfissirx li ma kienx jaf il-kultura tan-nies ta' żmienu, ma jfissirx li ma kienx jaf juża l-lingwaġġ tan-nies ta' madwaru. Fil-fatt fl-ewwel qari llum meħud mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli, naraw lil San Pawl fl-Areopagu li kien qisu jekk trid tqabbel mad-dinja tad-dinja tal-mezzi soċjali ta' komunikazzjoni tal-lum. Kien dan il-post din l-għolja qrib tempju tal-pagani fejn kienu jiltaqgħu l-orrief tad-dinja u kulħadd jaqsam il-ħsibijiet tiegħu, kulħadd jipprova jgħallem minn dak li jkun tgħallem hu stess jew dak li jkun skopra mir-riflessjoni tiegħu stess. U San Pawl jirreferi għal dawk in-nies u jgħidilhom jinduna li huma kienu qegħdin ifittxu l-verità. Għax hemm dik il-frażi sabiħa fejn jgħid jiena u nħares lejn dan l-Areopagu l-postijiet kollha li għandkom,
id-dedikati lejn l-Alla tagħkom, għandkom ukoll dan l-artal id-dedikat lejn dan Alla mhux magħruf. U jgħidilhom ħanajdilkom minnu dan l-Alla li intom qegħdin tfittxu. U jieħu l-opportunità biex permezz tek jitkellem fuq Alla li hu stess iltaqa' miegħu, fuq Ġesu Kristu li miet u qam mill-mewt. Id-dinja tal-komunikazzjoni llum hija importanti ħafna. Hija ħafna drabi minn din id-dinja tal-komunikazzjoni fejn aħna nirċievu ħafna informazzjoni, ma fl-istess ħin id-dinja tal-komunikazzjoni tista' tkun ukoll il-post fejn il-verità xi drabi tista' tkun kompromessa. Kemm minħabba l-fake news fejn l-informazzjoni li tkun trasmessa ma tkunx forsi kollha kemmi vera biex wieħed ikun jista' jkompli jmexxi l-aġenda politika tiegħu, jew inkella l-affarijiet ikunu ppreżentati b'mod sensazzjonalizzat, jew inkella ċerti veritajiet ikunu moħbija biex jidhru affarijiet oħra minn flok. Pawlu jgħid iħeġġiġna biex infittxu il-verità. Fostna wkoll hawn ħafna nies li qegħdin ifittxu il-verità. U l-verità x'inhi? Hija l-istess mistoqsija u vera li kien għamel Pilatu lil Ġesu fil-proċess tiegħu quddiem Ġesu ingħata l-mewt fuq is-salib. Il-verità mhix xi ħaġa li taqa' mis-sema u fuqha jkun hemm miktub din hija l-verità, xi ħaġa statika li qatt ma tinbidel. Għaliex għax kif ifakkarna l-Papa Benedittu, il-verità wara kollox hija relazzjoni, ir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu. Ġesu stess jgħid jiena it-triq, il-verità u l-ħajja. U aktar ma nidħlu fil-font f'din ir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu, aktar narfu l-verità. Il-verità fuqna nfusna, il-verità li wara kollox hija wkoll dan l-istint li hemm fil-bniedem li nsiru nafu l-koll x'inhi l-verità. Il-verità fuq Alla u l-verità fuqna nfusna. Din il-verità nistgħu nifhmuha biss fid-dawl ta' Kristu. Illum niftakru b'mod partikolari f'tant persuni li forsi mingħajr ma jafu qegħdin ifittxu il-verità imma għadhom ma skoprowhiex. Għadhom qegħdin jistennew biex jidħlu f'din ir-relazzjoni tagħhom ma' Ġesu imma għadhom ma kellhomx l-opportunità illi jiltaqgħu verament ma' Ġesu. Niftakru wkoll f'tant nies li qataw qalbhom li qatt jistgħu jiltaqgħu mal-verità. Forsi għax għaddew minn mumenti diffiċli fil-ħajja tagħhom u għalhekk qataw qalbhom għax iħallu l-iskoraġġiment u l-ansjetà toħdilhom din il-ħeġġa li jfittxu il-verità. Tant persuni illi iridu jinfetħu għall-Ispirtu Santu, dan l-Ispirtu tal-verità illi jirreferi għalih Ġesu fl-Evanġelju tal-lum. L-Ispirtu Santu illi imexxina lejn il-verità li jeħtieġ li niftħu qalbna beraħ għalih ħalli jkompli jmexxina lejn Ġesu. Fl-aħħar nett nitolbu wkoll għal kull wieħed u waħda minna għalina l-koll biex qatt ma naħsbu li xi darba nistgħu naħtfu jew naħkmu il-verità f'idejna. Imma aħna jkollna l-qalb tagħna dejjem orjentata lejn dak li jrid minna Ġesu. Dejjem inkomplu nfittxu biex nidħlu aktar fil-fond fir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu. U bekk inkunu nistgħu nifhmu aħjar lil dawn il-persuni li għadhom qegħdin ifittxu u flimkien inkunu nistgħu nagħmlu dan il-vjaġġ flimkien ma' Ġesu li hu stess huwa triq il-verità u l-ħajja. Imdawlin mill-kelma ta' Alla, aħna nduru lejn missierna tas-sema u nitolbuh jisma' dawn it-talbiet tagħna.
Nitolbu l-ewwel net tal-Knisja, il-komunità ta' nies li jemmnu imxerda madwar id-dinja sabiex hija tkompli tkun sinjal u strument tal-imħabba ta' Alla fid-dinja. Nitolbu. Nitolbu wkoll għal dawk kollha li għandhom rwol ta' talim biex ikomplu ifittxu il-verità mingħajr biża' u jkollhom il-kuraġġ illi iħabbruha satru fl-art kollha. Nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li għandhom rwol ta' tmexxija fid-dinja, b'mod partikolari il-mexxejja tal-ġnus, biex huma jkomplu jagħmlu dak kollu li jistgħu biex jipproteġġu id-dinjità ta' kull bniedem u dejjem iġibu u jaħdmu għal paċi fost il-ġnus. Nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li għaddejjin minn mumenti diffiċli, dawk kollha li huma fil-periferija tas-soċjetà tagħna, dawk kollha li jħossuhom waħedhom, dawk kollha li jħossu li ħadd mhu jifhimhom biex il-mulej jibgħatilhom persuni li jfakkarhom illi Ġesu huwa dejjem magħhom. Nitolbu. Inkomplu nitolbu għal vokazzjonijiet saċerdotali, vokazzjonijiet għal ħajja reliġjuża ta' nisa u irġiel, vokazzjonijiet lejn il-ħajja miż-żewġa, nisranija, u vokazzjoni għal dawk kollha li jiddeċidu jiddedikaw il-ħajja kollha tagħhom għal qadi tal-poplu ta' Alla. Nitolbu. Mister Qaddis, nitolbuk tilqa' dawn it-talbit tagħna. Nitolbuk tagħmilna persuni ġenerużi kif intu ukoll ġeneruż magħna. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Tiegħu nitolbu sabiex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, inti ressaqtna lejk u tajtina sehem min-natura tiegħek Alla wieħed u loli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li intarraftina bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-immoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, ożanna fil-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, ożanna fil-ogħla tas-smewwiet.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Imqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju issa flimkien bħala familja waħda nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun it-tritint kif fis-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Jassaltna l-qawwa u l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timleħ b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej, inroddu ħajr lil Alla.
Fissem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, smattal tana, eħlesejna u joqqaf mana. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-btana. Ġesu li twelet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Hulġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum għaffrinna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina la daħannix fit-tiġrib iżelisna mid-denija men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Hulġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżelisna mid-denija men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mit-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, aħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-ruħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bart l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, la daħannix fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-ruħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja, meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, la daħannix fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-eruħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun tritent kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħat għalina. La ddaħanniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, om ta' ħnina, ħajja ħlewa u ta' matana. Slima lik lilek inajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mal-avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġin Marija. Nitolbu għal-bżonijiet u l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma aħna naħfru l-minuħat għalina.
la ddaħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl id-dawl ta' ta' dejjem dejjem jidifuqhom, jistriħu fis-slim. Amen. Il-litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu smana, Kristu il-qattal Kristu tagħna. l-qattal tagħna, Missier eternalla. ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Om Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbi. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om ta' ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja t'Alla. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om li zjed safja. itlob għalina, Om li zjed nadifa. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok għaqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull ima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta malla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' lavorju. itlob għalina, Dar ta' deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kobba ta' filodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midimbin. itlob għalina, Faraġ tal-migranti. itlob għalina, Faraġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla minar l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rożarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. ikollok nina minna, Itlob għalina qaddisom Isom. Malla biex ikun jissoqina dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarries tal-fiddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Turokku, itlob għalina. San Paul Missirna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, itlob għalina.
Intom għaddesin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Infaħru lil Alla flimkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Ġusepp Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.